fakar fina mulej għalix tlifna. Id-daw tijek u l-faraċ tal-qlub. Henna lina u fismek eħlisna. Bil-ħsara li ġarrabna fid-dnub. Ħallasni xogħolej fuq li moddi. Insarħtija tawlidek dajfi. U naddafna mitbajja tal-ruħna sabiex nejxu għal dejjem safji. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Ħutijew naħalfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' Marija Muscat u l-familja u Rosanna u Giuseppe Vella. Ħanejdu flimkien nisqal Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni bħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-email, billi ħallejt merijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. Għatina mulej li naqdu bla qiegħda rrieda tiegħek biex il-poplu għaddej tiegħek f'din il-ħajja jikber dejjem fit-tieba u fil-għadd. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien l-Iżraelin tilqu meħdejn il-muntanja Ħor ma' triq tal-Baħar tal-Qasab biex jeħduha bid-dawra mal-art ta' Edom. Imma l-poplu iddejjaq jimxi u beda jgerger kontra Alla u kontra Mosè. Għala tellajtuna mill-Eġittu biex imutu fid-deżert. M'hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna bla ikel ħafif. Bil-mulej bat srib velenużi f'nofs il-poplu u bdew jikdmuhom. U mietu ħafna mill-poplu ta' Iżrael. Mill-poplu marant Mosè u qalulu, bnibna għax tkellemna kontra il-mulej u kontra tiegħek. Itlob il-mulej ħajwarrab is-srib minn fostna. U Mosè mar jitlob għall-poplu. Bil-mulej kellem il-Mosè u qallu, għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħala standard. U kull min jingidem u ħares leħ ifiq u jgħix. U Mosè għamel serb tal-bronz u arbulaħ bħala standard. U ġara li kull min kien jikdmu s-serb kien ħares lejn is-serb tal-bronz u kien ifiq u jgħix. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali u ngħidu flimkien mulej isma' it-talba tiegħi. Mulej isma' t-talba tiegħi. ħatasal għandek l-għajta tiegħi, taħbix wiċċek minni fjum id-dwejjaq tiegħi, ressaq bidintek lejja meta nsejjaħlek, fittex weġibni, mulej jisma' t-talba tiegħi. Ħajkollhom il-ġnus il-biża' ta' ismek mulej, u slaten kollha tal-art il-biża' tas-sebħ tiegħek. Meta il-mulej jerġa' jibni l-Sijon u jidher fis-sebħ tiegħu u jisma' t-talba tal-mitluqin ma jistmex it-talb tagħhom. Mulej jisma' it-talba tiegħi. Jinkiteb dan għal nise li għad jiġi u poplu ġdid għad ifaħħar lill-mulej. Il-mulej jaħares l-isfel mill-għoli tas-santwarju tiegħu u jittawwal mis-sema lejn l-art biex jisma' l-qrib tal-ilsira biex jeħles il-dawk li huma għall-mewt. Mulej jisma' it-talba tiegħi. Inqumu bil-wifqa.
Iż-żerrija hija l-kelma ta' Alla, il-bidwi u Kristu, min isib lilu ikollu il-ħajja ta' dejjem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kum. Għari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej: Jiena mmur u intom għad tfittxuni, imma għad tmutu fid-dnub tagħkom. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Qalu l-Lud: jaqgħu se jneħħa ħajtu bidejh dan għax qal fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Ġesu qalilhom: intom minn hawn n'isfel u jien ġej minn hemm fuq. Intom nies ta' din id-dinja, imma jien m'iniex ta' din id-dinja. Kif qedtilkom jien intom tmutu fid-dnubietkom. Għax jekk intom ma temnux li jiena hu tmutu fid-dnubietkom. U int min instaqsewh? Weġibhom Ġesu: dak li jili ngħidilkom sa mill-bidu. Għandi ħafna xi ngħid fuqkom u x'nikkundanna fikom, iżda dak li bagħtni jgħid il-verità u jien ngħid lid-dinja dak li smajt minn għandu. Huma ma ntebħux li kien qiegħed ikellimhom fuq il-Missier. Għalhekk Ġesu qalilhom: meta telfgħu l fuq lil bin il-bniedem, imbagħad talfu li jiena hu u li mir-rajja ma nagħmel xejn, imma li nitkellem skont ma għallimni l-Missier. U minn bagħtni huwa miegħi ma telaqniex waħdi, għax jiena dejjem nagħmel dak li jogħġob lilu. Meta tkellem hekk, kienu ħafna dawk li jemmnu fih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Meta ikollok diffikultà, x'tagħmel? Meta jżurek il-mart, meta ikun hemm l-inkomprensjoni, meta jagħmlulek azzjoni ħażina, x'tagħmel? Tista' tagħmel ħafna affarijiet. Tista' tiġġieled, tista' toqgħod gerger, tista' toqgħod tgħid tibki xortejk. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-Ktieb tan-Numri hija interessanti ħafna. Il-poplu tal-Alla kien fid-deżert. Kien fid-deżert. U bdew igergru għaliex. Għaliex tellajtna mill-Eġittu biex immutu fid-deżert, ma hawnx ħobs u lanqas ilma, aħna xbajna b'dan l-ikel ħafif. Ara, itgergejr. L-insodisfazzjon li ma nkunux kontenti kif aħna u x'għandna. U hawnhekk il-mulej bagħat srieb velenużi f'nofs il-poplu. X'inhuma dawn l-isrieb velenużi? Huma dan l-isodisfazzjon, l-iskontentizza bejn anfusna u bl-oħrajn. Ara, quddiem id-diffikultajiet x'tagħmel? Oqgħod gerger x'ħassolvi. Anzi. U Alla jgħodna lil Mosè biex jagħmel serb tal-bronż. Serb jaħraq eżattament mhux tal-bronż. Kienu fid-deżert kif se jagħmlu serb tal-bronż, minn ħajġibu l-bronż fid-deżert. Serb jaħraq minn fejn ġej l-kelma serafin. Ejja. U Mosè qal lill-poplu isma', kull min ikun migdum mis-serb, kull min jiġih li jgerger, kull m'għandu jagħmel taf x'għamel iħares lejn is-serb. U jfieq. Kemm hija sabiħa ix-xena. Fl-iskrittura hija x'ismu dan is-serb kien mhux maġika, imma f'ejdej. Ara l-poplu ludi, il-poplu Eġizzjan, meta kien isib diffikultà, kien jaqlet xogħol tiegħek, kien jiskoraġġixxi ruħu, kien imut. Il-poplu tal-Alla fehem li meta jkollu diffikultà kull m'għandu jagħmel idur lejn Alla. Ara, għax Alla huwa s-Salvatur. Alla li salvana.
meta hemm il-diffikultà, meta hemm il-maqt, flok ma toqgħod gerger, flok ma toqgħod tinfex fik innifsek, flok ma toqgħod tibki xogħoltejk, ħares lejn Ġesu Kristu, ħares lejn is-serb. Is-silta tal-Vanġelu hija qawwija ħafna. Bħalissa qegħdin naqraw dawn is-siltiet tal-kuntrast bejn Ġesu u l-Farisej, bejn Ġesu u l-Lud. U San Ġwan jippreżentalna ħafna kontrasti, jiena mmur u intom għad tfittxuni imma għad motu fid-dnub tagħkom. Jiena ħammur, imma intom għad tfittxuni. Ma tridunejx imma għad tfittxuni. Fejn sejjer jien intom ma tistgħux tiġu. Għaliex? Għax intom ta' din id-dinja qed jgħidulhom Ġesu, intom tad-dinja. Ħsiebkom fl-affarijiet tad-dinja. Jien m'iniex ta' din id-dinja. Il-kontrast qawwi bejn id-dinja ta' Ġesu, l-ħajja spiritwali u l-ħajja materjali, l-ħajja tad-dinja. Ma jistgħux jiftehmu b'hawn, ma jistgħux jiftehmu. Diversi drabi Ġesu jgħidulhom intom tfittxu li tagħtu pjaċir il xulxejn, tfittxu li tidru qudiem xulxejn biex tagħtu impressjoni tajba qudiem xulxejn. Dan affarijiet tad-dinja. Jien m'iniex hekk, jiena nagħmel dak li jgħidli l-Missier. Jien kull ma jien rivelazzjoni tal-Missier. Ara, int min int staqsew, weġibhom Ġesu, dak li ngħidilkom sa mill-bidu. Li jien ġej mingħand il-Missier. Din hija l-problema tal-insala tad-dinja kollha ta' kull żmien ta' in-nisan li jipprova jgħix il-Vanġelu ħajsib pożizzjoni qawwija mid-dinja ta' madwaru. Anke llum il-Knisja llum issib ħafna diffikultajiet. Il-ħajja tad-dinja toħloq persekuzzjoni sħiħa għall-Knisja, għall-Nisrani, għad-dixxiplu ta' Ġesu. Sakemm twaslu għall-mewt, Mbagħad Ġesu jirreferi għas-serb tal-bronz, meta telfu l fuq lil bin il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu. Jiena hu, dik il-kelma sabiħa, ego eimi. Jiena hu, jien liben tal-Alla, jien Alla. Meta telfuni fuq is-salib, tindunaw li għamiltu żball. Tindunaw li jiena s-salvatur tad-dinja. Tindunaw li meta tħallsu lejja tfiequ. In-nisrani jisibquhu fid-diffikultajiet, iħares lejn il-kruċifiss u jara l-ħniena tal-Alla. Kieku nagħmlu proponiment li ma ngergrux għal xejn, li ma ngergrux bla bżonn, kieku nagħmlu proponiment li ma nintilfux fi kritika bla sens kultant lil xulxejn. Imma nduru lejn il-kruċifiss u nitalmu l-lezzjoni li qed jagħtina Ġesu llum. U tieżis Alla tant ħabb lid-dinja li bagħat lill-Ibnu l-waħdini biex bih id-dinja ssalva. Nitolbuh biex jiġbidna lejn Kristu Ibnu mislub għalina aħna u intennu mulej ikollu ħnina minna. Biex l-insara ma jibżgħux jagħtu xhieda ta' Kristu imsallab lid-dinja li taħrab mir-realtà tas-salib nitolbu. Biex il-bniedem tal-lum ma jaqax fit-tentazzjoni li jwarrab lilek minn ħajtu u jafda biss fil-ħila tiegħu nitolbu. Biex dawk li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa jaqdu dmirhom b'ħafna mħabba u dedikazzjoni nitolbu. Biex aħna ma nibżgħux nerfgħu s-salib tagħna bil-kuraġġ u l-fidi fil-qawwa ta' Kristu li jissalva nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll li ġejna din l-Ewkaristija, tina li flok ma ngergru f'ħajjetna nafdaw aktar fejk nitolbu ismana. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum, għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbuk mulej għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom imma jafdaw fejk nitolbu. Nitolbuk mulej għal-morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom.
u għal dawk li jduru bihom, għal familjari, għal tobba, nurses, għal tant benefatturi tagħhom, mulej għatjom id-dawlu l-għajnuna li għandhom bżonn nitolbu. Nitolbuk mulej għal predikaturi tal-eżerċizzi bħalissa tixxandar ħafna l-kelma talla u nitolbu għall-insara tagħna biex ikunu doċli għal-kelma li tħabbar. Nitolbu wkoll għall-insar li huma berdejn fil-prattika reliġjuża u għal-konverżjoni tal-midin bejn nitolbu. Fl-aħħar nett nitolbuk mulej għal-paċi fid-dinja, ħenna għalina mulej u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Mulej Alla tagħna, iġbidna lejn Kristu ibnek imsallam biex jagħtina l-fejqan u l-maħfra li tant għandna bżonn u li miegħek jgħix li jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Insibu numru 4. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt imma inti tħobni u għalija intmi tati salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolni kemm jien Kut li bidejja, nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti, mulejja tiegħek jien, kolni kemm jien. Mulejja tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajt l-imbit li qegħdin dofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej jum li nidma qoddimek u għamil li kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' sliem biex fil-ħnina tiegħek taħfrilna dnubietna u tmexxi l-qlub tagħna li m'għandhomx mistrieħ. Bi Kristus jgħidna il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq, niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għax bil-passjoni ta' ibnek li salvatna, il-bnedmin kollha għarfu jħossu li għandhom jisqarru l-kobor tiegħek. Meta bil-qawwa tal-għaġeb tas-salib sar ħaq mid-dinja u feġġet is-seta ta' Kristu imsallab. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġli u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'fer kbir intennulek. Qaddejs, qaddejs, qaddejs mulej Alla tal-eżerċitu. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħajr ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem.
id-dem li jixxarret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jent u salvatur tad-dinja, bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqdu. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Marija Muscat u l-familja, Rosanna u Giuseppe Vella li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretient kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħalsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi. La tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija. Inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajl id-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-tistijak. Eħlisni metijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fid-lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħi id-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għall-ħajja ta' dejjem.
insibu numru 6. Poplu tiei, heidni fischatin astekina. In ġejtim sallak, dur lejja mil-ġdid, qalbek sobjina. Il-leġitu riġtek użħal bħajtek, fid-desert bil-manna jina tbajtek, għal-mewt ikun dannajtni, ma żħalit inti salvabtni. Poplu tiegħi, hejdni fixħatin astekina. Jien ġejt imsallam, dur lejja mil-ġdid, qalbek sobjina. Kellek bżonn xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missirek, bil-ħanezza ftaħti ġenbi, lejn tħajtek l-aħħar tarda Ma nafx għandkom xkarti fil-bankijiet ħanejdu il-talba ta' ringrazzjament ta' wara tqalbejn. Rodulek ħadmu lej tal-li sejjaħtilna għaddel fejjeq tal-kelma tiegħek għal sim tal-ħobs li jimla l-qalb u għal xirka waħda fil-Knisja. Nixtiequ narfu u napprezzaw l-imħabba u d-batija tiegħek għalina. Nixtiequ mpattulek għall-offiżi li konna ngrati tfajna fuqek. Nitolbu li l-imħabba tiegħek lejna li deret qawwija fuq is-salib iġġeddet lil qalbna u l-ħajja tagħna u tikkonvertina bis-serjetà. Sawwa b'ħnientek fuq din il-miżerja. Għenna nerfgħu salibna kuljum u naħdmu biss għall-glorja tiegħek. Għenna nagħlfuk fl-oħrajn u għamilna messaġġiera tal-ħniena u t-tieba tiegħek magħna. Ħadkun Marija ommok u omna l-għajnuna u l-għalliema tagħna. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox li nasbu bla qiegħda fuq il-ħwejjeġ tas-sema biex dejjem jistħoq ilna nirċievu id-doni qaddisa tiegħek bi Kristu Siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta famarijiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju. Nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna u l-bżonnijiet tal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberk inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn, il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Insibu numru 11. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-batiha, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blunġieħ mitbuħa, nifet sejfin kem dbatiha f'qalb uġuħa,